Daqsxejn mużika sabiħa waqt il-programm Niskata minn Enrique Iglesias li llum qed jiċċelebra l-snin u ċerta li anke l-mistieden li għandi miegħi fuq is-sufan kien qed jieħu gost isegwi dak il-filmat hux veru. Kif aħna kejn? Ninsab tajjeb. Dilettant tal-mużika int? Iva, ma aktar dilettant minni t-tifel tiegħi bżgur. Għadu żgħir. Għadu żgħir, ħajalaq 5 snin imma. U diġà hekk? Minn dejjem kien dilettant, tiskanta. Juruk it-tfal. Iva. Diġà 5 snin it-tifel. Niftakru. Għadu jitwielet jekk alla jrid. Jgħaddi żmien Anġela. Ekku, issa naturalment tipprepara xi ħaġa biex it-tifel tiegħek il-mamma nhar il-ħadd. Ekku. Aħna qed nippreparaw kejk kara. Aħna qed nippreparaw kejk. Issa naraw anki tfal u hawnhekk inħeġġu lit-telespettaturi tagħna, speċjalment il dawk maskili issa għax aħna n-nisa u l-ommijiet jippreparaw biex jagħtu lil Father's Day. Imma ippruvaw instigaw daqsxejn ħalli kemm jista' jkun inferħu lil mama fjum l-om. Mela kejn, grazzi l-ewwel netta li qiegħed magħna. Grazzi lilek, insellimlek Anġela, nsellem lit-tim kollu tiegħek u lit-telespettaturi li jkunu biħġarhom naf biċ-ċert biex isegwuk. Grazzi. Kejn manager għal-komunikazzjoni li ġej mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli irċevejna SMS. Fil-fatt xi ħadd mitħla anki ta' Lob virtuali, il-console gaming, stqarret magħna li tixtieq tkun taf aktar dwar ir-relazzjoni bejn il-lob virtuali u l-lob tal-azzard. Forsi tgħidilna xi ħaġa dwar dan kejn? Iva, m'hemm l-ebda dubju li l-lob virtuali dak li nsejħulu console gaming saraq ix-xena u ilu jisfaq ix-xena għal snin twal u ta' min li nitkellmu daqsxejn fuq din l-attività wkoll għaliex irridu nżommu għajnejna miftuħin fuq ċertu riperkussjonijiet ukoll bħal kollox. Imma nixtieq nibda mill-premessa li il-console gaming li il-number 1 consumer ta' dan it-tip ta' logħbiet huma żgħar tagħna u l-adolescenti tagħna, żgħażagħ tagħna, li dan it-tip ta' logħob iħaddan fih ħafna pożittiv. Jiġifieri ejja nibdew minn hemmhekk. Għandek pożittiv fejn it-tfal tagħna qegħdin iħaddmu ħafna l-intellett, il-hand-to-eye coordination, jibdew jissoċjalizzaw anke through their headsets waqt dawn il-logħbiet affaxxinanti bil-grafika tagħhom li jaljenawk mid-dinja reali ngħiduha kif inhi. Imma fihom il-pożittiv tagħhom, pożittiv edukattiv, pożittiv kreattiv u nistgħu nibqgħu sejrin. Imma jiena qiegħed hawn biex bħal dejjem innigges xi ftit u nsemmi li anke f'dawn it-tip ta' logħbiet jista' ikun hemm ħjiel ċkejken ta' logħob tal-azzar. Kont se nistaqsik fil-fatt, jien naf bħal loot boxes pereżempju. U hemm meqjus bħala logħob tal-azzar? Iva, il-loot box hija terminu tekniku fejn il-ġukatur ikun qiegħed jilgħab, ikun għaddej minn diversi emozzjonijiet, id-dopamina tibda tilgħab fil-moħħ tal-individwu u waqt li jkun qiegħed għaddej f'livell partikolari jinserta dik il-famuża loot box fejn kelma oħra loot box hija in-game purchase. Jiġifieri inti l-ġukatur iħallas ammont ta' flus, Anġela, bittama li din il-loot box, din il-kaxxa tinfetaħ u tipprovdi lill-ġukatur forsi equipment aktar sofistikat issaħħaħ il-karattru li jkun qed jilgħab bih jew inkella ikollu dak il-plejer rinomat biex ikun jista' jinfilzaħ fit-tim fl-iskwadra tiegħu hawnhekk qed insemmi l-logħbiet sportivi. Imma rridu nżommu f'moħħna li hemm ir-riskju Anġela għaliex għax il-kaxxa tista' tinfetaħ, tista' ittik xi ħaġa li inti ma tkunx tixtieqha jew inkella ma ttik xejn. Jiġifieri hemm dik il-gamble, hemm dik il-logħba tal-azzard fejn iva sfortunatament il-ġukatur ikun qed jirriskja flusu, jew inkella jkun qed jirriskja ejja ngħiduha kif inhi l-flus tal-ġenituri
tiegħu biex jipprova javvanza fil-logħba. Il-verità hawnhekk dak li qed nitkellmu dwaru m'hemmx età għalih issa. Laqas xejn, dawn it-tip ta' logħbiet jintlabu l-maġġor parti miż-żgħar, miż-żgħażagħ tagħna. Imma wkoll nisimgħu b'anzjani li wkoll huma mitla ta' dawn it-tip ta' logħbiet. Ma ninsewx Angela li barra li hemm ċertu riski finanzjarji bħal loot boxes, skin gambling, eccetera, tajjeb ukoll li nikkonsidraw li nerġa' nirrepeti tali logħbiet jaljenaw lill-individwu għal tul ta' ħin. Il-ħin ma taraħx għaddej, normalment it-tfal tagħna żgħażagħ tagħna tal-adulti jispiċċaw magħluqin fil-kamra u magħluqin id-dar nisimgħu b'każijiet fejn tant jidħlu fl-ambitu ta' dawn il-logħbiet li kważi dik il-kelma Angela tintilef tilab kważi laqas ikollok ħabtit tiekol u nisimgħu b'każijiet mhux Malta biss li tant jintilfu daw iż-żgħażagħ li laqqas biss joħorġu mill-kamra biex jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom. Jiġifieri jridu noqogħdu attenti. Għandhom ħafna pożittiv, nerġa' nirrepeti, il-kreattività fihom dawn it-tip ta' logħbiet u laqqas biss irrid nidħol fil-video game development li qed jiġi imbottat ħafna mill-Istat Malti biex jiġu kreati aktar dawn it-tip ta' logħbiet ġifieri pożittiv hemm żgur. Imma rridu nżommu għajnejna miftuħin għall-eċċessività. Dik li kont se ngħidlek aħna anki bħala ġenituri naħseb għandna r-responsabilità illi naraw eżattament anki fejn qegħdin u x'qed jagħmlu t-tfal tagħna f'dan l-ambitu. Il-ġenituri għandu jkollhom ir-responsabilità, mhux għandhom ir-responsabilità biex joħolqu dak is-sens ta' bilanċ fit-tfal tagħhom. Imma ħansemmi hawnhekk l-operaturi il-produtturi ta' dawn il-logħbiet iridu jżommu wkoll f'moħħhom biex kemm jista' jkun jagħmlu clear labeling system jekk ikun hemm dawn l-in-game purchases fil-logħba, dawn il-loot boxes, eccetera, li jkunu label speċifikament fuq il-kaxxa tal-logħba biex nitkellem bil-Malti pur, u kemm jista' jkun nimxu mal-etajiet. Jiġifieri fil-kaxxa jkun hemm dak il-famuża dejjem insemmija l-peggy number, jiġifieri aħna li qegħdin nixxu l-logħbiet tat-tfal tagħna rridu noqogħdu attenti għall peggy number għal dak in-numru dik l-età tat-tfal tagħna u mhux biss. Jiġifieri rridu noqogħdu attenti jekk ċertu logħbiet ikun hemm labeled fuqhom li hemm dawn il-famużi loot boxes kemm jista' jkun nimxu mal-età. X'inhuma l-miżuri li jistgħu jittieħdu anke biex forsi jiġu evitati ċertu riski? Iva fejn jitlu l-ġenituri llum il-ġurnata l-console games għandhom clear parental control. Jiġifieri inti tista' tdaħħal password, tista' tipprogramma l-console tiegħek fix ħin tintefa' wara sija, eżempju, u rridu nerġa' ngħid nżommu għajnejna miftuħin fuq il-labeling system li jkunu fuq dawn il-logħbiet li jispeċifikalek isma' din il-logħba partikolari tintlab minn żgħażagħ ta' 18-il sena l fuq u fiha hemm ammont ta' loot boxes. Biex kemm jista' jkun ma nixxux dik il-logħba lil tfal taħt 18-il sena. Ekku proset, però li kont se nistaqsik ukoll għandek ċertu logħob li tik ir-rewards. Ekku. U naturalment allura dik iġġalek iżjed tibqa' dej biex inti tella forsi ħafna iżjed punti. Inti kważi il-logħbiet virtwali tista' taqsamhom fit-tnejn. Hemm logħbiet virtwali li jimxu ħafna bil-rewarding system. Hemmhekk għandek sens ta' qabilta tal-ġukatur fejn qed jieħu rewards għal livell li huwa tikompli jilgħab. Imma mbagħad ikollok logħbiet fejn hemm l-ebda sens ta' qabilta imma kull ma jkun hemm sens ta' riskju sottili. Jiġifieri, hawnhekk irid insemmi wkoll. Jekk it-tfal tagħna jiġu fuq il-ġenituri, jekk it-tifel tiegħi jiġi fuq jgħidli pa hemm dik il-loot box importa 50 euro kif u x'fatta noqogħdu attenti. Nżommu l-bilanċ, tinsewx li llum l-apparat teknoloġiku jissejvja il-data tal-cards bankarji tagħna.
Ġifieri noqogħdu b'7 iva, qed click of a button, darba jiġi t-tifel jitolbok 50 euro tihomlu, it-tieni darba, t-tielet darba ma jiġix, imma mbagħad tirċievi l-istatement bankarju fl-aħħar tax-xahar. Ġifieri noqogħdu b'7 it-tifel tagħna għaliex kemm qed jirriskja flus, għaliex qed jirriskja flus, x'tip ta' logħob qed jilgħab. Aħna ninteressaw ruħna, anke npoġġu bil-qeda magħhom, Anġela, u nilagħbu naqa' dawn it-tip ta' logħob magħhom. Meta qed insemmu dawn il-flus, da biex ikun jista' jiddownloadja jew jixtri l-logħob qed ngħidu hux hekk. Le, hu jkun qed jilgħab u biex javvanza aktar fil-logħba. Irid iħallas. Iva, proset. Biex isaħħaħ l-iskwadra tiegħu sportiva, jittama li din il-kaxxa, din il-kard tagħtih plejer partikolari. Jħallas 50 u ma tagħtilux, jerġa' jħallas 50 u ma tagħtilux. Mal-50 mat-tielet 50 tagħtilu, ma jkun ħallas. Jiġifieri rridu noqogħdu b'7. Rridu noqogħdu b'7 ukoll, Anġela, tajjeb li nsemmija, naraw ftit ma' min it-tfal tagħna qegħdin jilagħbu, tinsiex. Bib magħluq li idealment il-bib ma jkunx magħluq, logħba ma nkunx nafu x'qegħdin jilgħab, x'qiegħed jilgħab u ma nkunux nafu minħabba l-headsets ma' min qed jilgħab, ma' min qed jikkomunika. Idealment ikun qed jilgħab ma' tfal tamparu. Imma llum il-ġurnata kulħadd jaf li jista' jkun hemm persuni adulti li jinħbew fi profili fittizji u kemm jista' jkun jekk ikun għaddej ċertu cyberbullying, ċertu harassment, we make sure, anke hawnhekk indur lejn l-iskejjel, li t-tfal tagħna jkunu qabbli li jidentifikaw każijiet ta' cyberbullying, ta' harassment online, harassment virtwali, u jkunu jafu mhux biss jitkellmu mal-ġenituri, mhux biss jitkellmu mat-teachers, imma fejn inkunu nistgħu bis-saħħa tal-ġenituri u t-teachers ukoll nirrapportaw. U għalhekk allura importanti il-logħob responsabbli dak li dejjem intennu meta jkollna magħna lil kejn. Kemm importanti speċjalment f'din l-era diġitali il għaliex bħalissa qed ikun hemm ħafna logħob eċitanti, t-tfal tagħna awtomatikament imorru għalihom u għandu jkun hemm anki din ir-responsabilità. Iva, bilanċ, Anġela, kollox idur mal-bilanċ, hemm ħin għax-xogħol, hemm ħin għall-istudju, hemm ħin ukoll biex it-tfal tagħna jistrieħu u jqattaw dik is-siegħa sagħtejn ejjaħa jilagħbu dawn il-logħbiet virtwali. Imma kif dejjem ngħid noqogħdu b'7 fuq l-attività tat-tfal tagħna, fuq l-attività virtwali tat-tfal tagħna. Però aħna dejjem intennu li jekk hemm xi telespettaturi tagħna llum konna qegħdin nitkellmu propju anki fuq dan il-logħob u intom tixtiequ li tkunu tafu aktar, qed jidher il-helpline tal-fondazzjoni, ġifieri wieħed jista' jċempel dak in-numru tat-telefon, hemm kejn, hemm tim eċċezzjonali wara dak in-numru tat-telefon li jkunu jistgħu jiggwidawkom anki dwar mistoqsijiet li wieħed jista' jkollu għax għalina jew għal forsi ġenituri jiena nanna. Għalija dan kollu ġdid. Qed tifhem kemm importanti anki aħna nkunu informati u nkunu nafu eżattament anki x'inhu dan il-logħob. Jiena mnalla kien dan il-messaġġ ta' din it-telespettatriċi tagħna biex sirt naf. Għamil daqsxejn riċerka biex sirt naf x'inhu dan il-logħob. Iċ-ċavetta hija li bħala ġenituri ninteressaw ruħna fid-dinja li t-tfal tagħna qegħdin jikbru fiha, it-terminoloġiji laqqas nafu x'jiġifieri, Anġela, u rridu nfittxu, rridu nistudjaw xi kultant biex nifhmu d-dinja tat-tfal tagħna, taż-żgħażagħ tagħna eżatt x'inhi. Eżatt. Aħna nieqfu hawnhekk imma jekk hemm xi telespettaturi li jixtiequ jkollhom aktar informazzjoni hemm modi differenti kif wieħed jista' jagħmel kuntatt mal. Iva, kif semmejt inti Anġela l-linja ta' Support Nazzjonali 1777 mhux bil-forsi kollok problemi bl-eċċessività bil-vizzju fil-lob tal-azzart jew lob virtwali biex iċċempel, tista' ċċempel aktar anke għal aktar informazzjoni u tista' tagħmel kuntatt magħna biċ-chat line ukoll fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Ekku, kejn nirringrazzjak anki ta' din l-informazzjoni li għaddejtilna dejjem interessanti, imma nħeġġeġ it-telespettaturi speċjalment f'dawn iż-żminijiet li għat-tfal anki jkollhom il-holidays u forsi jippruvaw jisirqu ftit ħin biex imorru jilagħbu, noqogħdu attenti ta' x'logħob ikunu qegħdin jilagħbu. Grazzi Gejn. Grazzi lilek. Grazzi. Aħna minnaħa tagħna qabel immorru għat-tarif